Il-mossa tal-gvern ta' Roberta Bela brabta mal-inkjesti maġisterjali kienet biss intiża biex iddajjef l-abbiltà tal-poplu li jieħu azzjoni meta l-pulizija ma taġixxix. Dak kien il-messaġġ li twassal f'editorjal tal-ġimgħa tal-ġurnal Di Malta Independent hekk kif din il-ġimgħa il-membri parlamentari Laburisti ivvutaw favur riforma li se tkun qed tillimita lil poplu Malti u Awċi milli jitlob inkjesta maġisterjali. L-editur fakkar kif l-inkjesti maġisterjali brabta mad-dil tal-istarijiet 17 Black u l-Panama Papers saru għaliex kien propju l-poplu li jagħmel din it-talba u għalhekk din ir-riforma se tħalli impatt negattiv fuq is-saltna ta' dritt f'pajjiżna. L-Independent fakkar il-gvern ta' Roberta Bela injora l-appelli tas-soċjetà ċivili għal aktar diskussjoni kif ukoll injora kompletament il-punti li qajmu esperti legali u numru ta' qdiet. Dan apparti li injora wkoll l-appelli b'saħħithom tal-Partit Nazzjonalista li kien ilu ġimgħat jinsisti mal-membri tal-gvern sabiex ma japprovawx dawn it-tibdiliet kontroversjali, appelli li waqgħu fuq widnejn torox għaliex propju din il-ġimgħa stess il-gvern ivvota favur din ir-riforma. L-editur sostna li lan ta' din ir-riforma żgur li ma kienx biex jgħin il-vittmi iżda kien li jillimita t-talbiet għall-inkjesti maġisterjali mossa li bija l-gvern ittradixxa lill-poplu kollu. Intant Bernard Gregg diġà qal li gvern ġdid nazzjonalista se jagħmel il-bidliet kollha neċessarji f'din il-liġi bilan li l-poplu ikun liberu li jitlob inkjesta maġisterjali u bekk jingħata lura dan id-dritt.